Liben u lill-Ispirtu Santu. Nikkontemplaw Kristu tbiddel quddiem kan fl-art. Grazzja mimlija l-mulej miegħek. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej. Bil-grazzja mimlija miegħek. Birka int nisa nbirek il-frott tal-ġu. Nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Nisa nbirek il-frott tal-ġuf. Birka inti tad-dawl fkira tal-misteru Slima lik Marija frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima nbirek il-frott fost in-nisa Marija bil-grazzja mimlija l-mulej. Grazzja mimlija l-mulej. Slima lik Marija tal-ġuf tiegħek Ġesu. Nisa nbirek
Birka inti fost in-nisa. L-ewwa tama tagħna, slima għalik li ilek li tniedu la f'kata tagħna dan it-trufna Nina opija biex ikun jistħaqilna Smewiet jitqaddes ismek tiġi matina l-umma. Biex fit-tiġrib iżda ħelista mid-dejn. fost Għalina mid-dimbi. u lill il-mistri Kristu ħnina. Smana. Missier Enna għalina. Spiritu Enna għalina. Itlob għalina. imqazza xebba ta' xbejbi. Il-Knisja. Itlob Iżjed safja. U xebba. Itlob għalina. Ħabba. Itlob Tajjeb. Ta' min salvana. Xebba li tistħoq.